Id-dikjarazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista dwar il-finanzjament tat-tariffi tal-enerġija huma mibnija fuq guesswork. Fost oħrajn intqal li t-tariffi jorħos huma finanzjati minn iktar taxxi. Iżda il-Viċi Kap Mario De Marco għalhekk meta mistoqsi li ma huma dawn it-taxxi. Jiena nista' biss nagħmel guesswork. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ikkaratterizzata minn kritika sfrenata u negattività indirizzata lejn il-pjan tal-Gvern għas-settur tal-enerġija, staqsejna x'inhu l-pjan tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur. Għal dan setgħu iwieġbu biss in-night tariff li jkollok kont orħos bil-lejl. Li għandna lukandi illi wkoll ikollhom in-nies flaxija mhux ikitxhom Proposta il-barra. tagħkom però Hija in-night tariff naħseb kienet proposta. Wara li jollihom għal livelli rekord on NextR li taħt Gvern Nazzjonalista l-kontijiet tad-dawlu li l-ma kienu se jorħsu aktar milli raħħashom dan il-Gvern. Sorry. Għax kontu tipproponu allura. Għaslek, diġà rispondejt. Diġà. Kien jorħos iktar milli raħħas il-gvern. Iżda George Policino ma setax jgħidilna eżattament b'kemm kien se jraħħashom Gvern Nazzjonalista. B'kemm kienu jorħsu l-kontijiet taħtkom, taħt Gvern Nazzjonalista? Nitkellmu illum. Bqajna nistaqsu b'kemm, iżda għażlu li jinjorawna. Ikun hemm ukoll tnaqqis fil-prezz tal-dak illi aħna nħallsu. B'kemm kienu se jorħsu? B'kemm? Mela, Ivan jkirru. Hemmhekk naqalbu għall-mistoqsija. Din ġrat għal darba darbtejn. Dr. Policino, b'kemm kienu se jorħsu il-kontijiet Għanna Sudan ikun hemmhekk.